we owe it to Libya. Kiku kalli nazel bnidam wieħed biss, ngħid Mintoff huwa l-bniedem li niżjed spikka hawn Malta f'dan l-aħħar 25 sena. Mintoff kien dak il-bniedem li l-Maltin ħabbewh, kien hemm min ma ħabbu xejn, però kien hemm min kellu saħansitra gwernix anke bix-xema quddiemu. Kazin msemmijina lih. Mintoff kien ukoll dak il-bniedem li ħeġġeġ il-volontarjat, nies jaħdmu b'xejn għall-partit imma wis iżjed għall-mexxejn. Kien hemm nies li kienu lesti jissikkaw iċ-ċintorin f'sitwazzjoni fejn ma tantx kellhomx jissikkaw. Waraj, 51,000 soldat tal-azzara xek kienu jissejħu. Meta il-Knisja kienet ċentru ta' ħajjithom. Min kejja l-interdett. Mintoff huwa bniedem li jagħmel ħafna teatrin. Ħafna tiżbit u ħafna jagħtu, ħafna twerżieq. Madak biex intimidik, ħalli inti ħallihu jara kemm inti konvint minn dak li tittejlu. U inti taħseb ngħidlu jiena dawk il-bombi li spledow San Ġiljan. U dak il-bombi l-splodow bnadiet oħrajn, splodow għax saħlet l-arja. Jo għax kien hemm xi ħadd imħallas biex jagħmilhom ħalli prova beżana. U Mintoff li kellu fil-fatt kien jaf jiġbed lin-nies, kien komunikatur kbir. Kien ifhem li l-kotra li kellu quddiem u l-iktar affarijiet li kienu tekniċi li kienu diffiċli biex tifhimhom bħall-politika, l-finanza u dal-affarijiet. Permezz ta' il-parabola, permezz tal-eżempju. U mbagħad jitfalek xi daqsxejn diskors volgari u jitfalek ċajta fin-nofs u l-poplu jieħu gost u joxa jisimgħu jitkellem u jwiġbu lura. Jiena naħseb illi l-komunikattiva li kellu Mintoff kienet ġejja mill-ħakma kbira li kellu u li jinnajt li għat għandu tal-sin Malti u tanki tal-mentalità Maltija. Ħakma anki tal-lingwa fil-dimensjoni vulgari tagħha biex ngħidlek li jitla u jinżel isu mekkuk kif jitkellem man-nies idaħħa, ecc. Imma aħna nixfu ħafna l-Misrijiedna. Anzi, tintaw għatfal intu tgħidlu wiċċ missierek għandek. Jo wiċċomu għandek. U joħu għalieħek tgħidlu għandek wiċċ ħadd ieħor. Il-politika tiegħu kienet infassla għar-realtà Maltija. La komunist u lanqas soċjalista s-soltu kien xellugi. Jiena għandi l-fidi soċjalista, inti m'għandekx għandek fidi l-bambilja f'xini, ma nafx xini. Li kien jiprattika politika li kienet tajba għal Maltin, kella diskors Kristjan fija, lajnuna l-proxmu, lajnuna l-żgħir u kienet għalhekk tinżel għasel ma biċċa kbira mill-poplu. Jiena nemmen li qed kien hawn wieħed mill-leaders tal-ħsibijiet li kien influenzat intimament ġo fih
min xaħat da xaħat kien għal Karl Marx bħal mualina Kristu li ġi qablu. Għalkemm waħed jistaqsijak Mintoff kienx fil-fatt dak il-bniedem li eduka lill-Maltin li qallimhom. Jew kienx bniedem kienx mexxej li żammhom hemm misfejt. Hawn min jgħid li Mintoff ressaq minn nofs iċ-ċentru ta' ħajjiet ħafna Maltin, ċaj il-kappillan jew il-knisja. U sar u l-kappillan mhux tar-raħal imma ta' Malta. U għawek jiena u Karl Marx neħdu t-fit, għax l ġieqa Kristu jien u għasuma ħafna mis-segwaċi tiegħu illi biex iżommu flimkien l-istabbiliment, armu ħafna mit-talim fundamentali, mit-talim siwi ta' Ġesu Kristu. Fil-fatt is-saħħa ta' Mintoff dejjem kienet tiġi meta jkollu konflitt u għadu quddiemu. U dejjem prova jiġbed il-partit lejn iktar pożizzjonijiet aktar estremi. U fil-fatt u beda bħala ma niftakru fl-ewwel Gvern Laburista kien ministru fil-Gvern ta' Boffa. Però u firnexxielu firiq għal xi żmien firiq il-partit, kien hemm żewġ partiti Laburisti, biex wara rnexxielu u jsir l-unika mexxej tal-Partit Laburista. Għal dawk it-tnejn Mintoff jagħmel minn kollox għal partit tiegħu għal pajjiżu, anki akkost jekk se jidher ikraħ akkost illi jiġi kkundannat. Waqt naħseb li fis-70s u fl-80s sfortunatament bil-vjolenza li kien hawn f'Malta bin-nuqqas ta' drittijiet tal-bniedem illi kienu qed jiġu dokumentati mill-ogħla istituzzjonijiet li jinteressaw ruhom fid-drittijiet tal-bniedem. Naħseb li hemmhekk Mintoff kien iżjed notorju mill-li famuż u li Malta bdiet tiġi assoċjata ma' sitwazzjoni mhux normali. Kien hemm tliet ġlidiet importanti. L-ewwel waħda kienet kontra l-kolonjalista, kontra l-Imperu Ingliż. Il-ġlida mbagħad fuq l-integration fil-57-58 meta eventwalment irriżenja l-istess mal-Ingilterra. U mbagħad ukoll għamel ġlida kontra l-privileġjati f'Malta. Għattobba l-avukati l-għallin. Nafx, aħna nemnu li l-kotra għanda t-gverna, li għanna n-gvernaw għal-kotra, li għanna n-gvernaw biex najnu l-fqir, biex najnu l-ħaddim, aħna dassuċ, di l-fidi taħna. Kienem il-ġlida ma' l-Arċisqof Gonzi anka bl-interdet u xorta ba' iġilet l-Knisja ta' kizmin kienet il-fulkru tal-ħajja. Figura sekulari progressiva illi qiegħda tirribella toġġezzjona għal ċerti attitudnijiet, ċerti mentalitajiet f'Malta illi kienu antikwati u sorpassati. Soċjalment ukoll Mintoff kien dak assoċjat mal-welfare state, il-fatt illi x-xjuħ għandhom ikollhom it-two-thirds pension, l-iskejjel sa' 16 sena, anka s-saħħa pubblika. Dawn huma koll affarijiet li huma abbinati ma' Mintoff. Per eżempju, kien taħt Mintoff illi ma baqgħax illegali l-omosessualità, kien taħt Mintoff li daħal iż-żwieġ ċivili, kien taħt Mintoff ukoll li ma baqgħux illegali l-kontraċettivi. We have social services which are available to everybody. There is a hospital now which looks after the rich and the poor in the same way and free of charge. We have pensions which equal very nearly two-thirds of the going salaries. We have factories which belong to the states and run by the workers. We have shares in other factories and we control. Nibdew bil-kaxxa ta' Malta li kien jagħti ħafna importanza l-fatt li jrid ikollna biżejjed finanzi, li l-kaxxa ta' Malta titkun mimlija. Kien ukoll witta triq għal ħafna mpjeg bl-investiment, billi ġab investiment Malta u wkoll it-turizmu. Dejjem irid iżjed milli qatt tista' ġiblu, anke kien iġġiblu iżjed milli jitolbok, dejjem igergera x'ma ġibx iżjed, dejjem jispinġi lin-nies tiegħu biex għal pajjiżhom iġibu iżjed. Ma wkoll Mintoff kellu ċerta fissazzjonijiet. Kien jiżu missier
ta' familja, familja kafira, illi ju fissat, illi ma' mberb uġina. Ma' din fissazzjoni, allora kien jgħid, mux aħjar niddubbaw bil-second hand, billi nof u il-miljoni u apparat sofistikat teknoloġiku, u kol kien speċi jibdemi moħu biex jifranka. Allora biex il-kaxxa ta' Malta tibqa tajba, jgħid, għana ta' unaqra l-ilma. Għal-sol ta' 10 għamla bil-Malti għedin. U kol kien fissatu bil-raġuna, f'dal-kas, fuq l-impigi. Imma biex jamellek, kien juħloq ħafna korbi, bismijiet bħal Baħar u Sewi, Izra u Rabbi. U kol ġieli kien jisu tiġi xi idea meravigliuża f'moħħu, li forsi kienet tagħmel sens. Imma anke l-Afrikanu strambi bħal ejgħu nkabbru l-kappar biex nesportaw. Però mbagħad jgħaddi ftit żmien u bil-kappar ma terġax tisma'. L-Onorevoli Parit Duminku Mintoff li mhux biss kienu li ħoloq dan il-proġett kbir, iżda li taħla attenzjoni speċjali u personali tiegħu l-aktar matul din is-sena. Jiena ġifieri l-Mintoff naraħ bħala xi ħadd illi jħares lej barra minn Malta bħala post minn jista' jġib xi ħaġa għal Malta. U Mintoff dejjem innegozja, dejjem innegozja. Dejjem ħadak li dit għal Malta u ma kienx jibża mill-kbir u mill-barrani, anke nsemmu il-famuż slogan pay up or go home. Ħalsu u jtilqu qed tisfida l-Imperu Ingliż. In-NATO, Mintoff innegozja man-NATO. Biddel il-ftehim li Malta kellha estenda il-preżenza Ingliża f'Malta sa 79. Imma suġġett għan-negozjati biex jara minn fejn se jiġu l-flus illi mbagħad bihom ikun tista' titħaddem l-ekonomija. Kenna alleanzi minnaħa mal-Ċina, mal-Libja u mal-Korea. F'dak il-perjodu meta Mintoff beda jkollu rapporti ma' uħut mill-għar dittaturi tad-dinja bħal Kim il-Sung tal-Korea ta' fuq u bħal Ceaușescu ta' Rumanija, sfortunatament f'Malta wkoll is-sitwazzjoni politika mill-lat demokratiku mill-lat tad-drittijiet tal-bnedem kienet iddeteriorat u għadha tiddeterjor serjament. U allura kien hemm kważi anki paragun li wieħed jista' jagħmel tat-tip ta' oppressjoni polizjeska illi beda jkun hemm f'Malta ma' dawk il-pajjiżi li beda jkollu relazzjoni magħhom. Għal-oħra mbagħad kellna alleanzi jew ħbiberija mal-Italja permezz ta' Aldo Moro li semma triq warajh permezz ta' Battino Craxi. Ukoll kien hemm biex jinħoloq il-moviment tal-pajjiżi mhux allineari. Qatt ma ħadem bi bniedem wieħed fuq kull ħaġa li kellu dejjem ħadem bi tnejn min-nies. U l-ebda wieħed mit-tnejn ma jaf li ieħor fuq x'qed jaħdem. Kellu ftit ċans dal-aħħar fil-Parlament illi jarġa' jinstema, ħafna nies waqfu jaraw il-World Cup biex jisimgħu il-Mintoff li huwa fenomenu straordinarju. Wieħed jistaqsi jekk Mintoff dak li jagħmel f'dawk sedut fil-Parlament kien xadda żmienu jew inkella baqax dak l-aħħar difensur f'Malta taż-żgħiru tal-Batut. Għandek il-bniedem li huwa xħieħ ma fl-istess ħin jaf ikun magnanimu. Għandek bniedem li huwa super fil-rabjat, imma meta jkun f'atmosfera bil-maqlub opposta fihm il-gost. Għandek bniedem li irraxxibli r-rabja mal-ajr, però fl-istess ħin jaf jisma'. Intu figura tempestiva, figura kontraddittorja. Enigmatiku. Sui generis, m'hemmx forma oħra. Ma tistax tgħid li jikkopja xi ħadd. Propju figura li hemm nifsu. Tista' tgħid il-pajjiż għandha l-aħħar 25 sena ħallih bla nifs. Jaċċumpa!